Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Żiżi u sħaba, ejja nsejħulhom. Aw Żiżi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. F'sena hemm 4 staġuni: ir-rebbija, is-sajf, il-ħarifa u x-xitwa. F'Malta is-sajf huwa l-aktar staġun popolari mat-turisti. It-turisti huma nies li jiġu minn pajjiż ieħor bl-ajruplan jew bil-vapur bħala btala ġewwa Malta. F'Malta jeżistu ħafna ħaddiema li jaħdmu fit-turiżmu. Kull min jaħdem fit-turiżmu bħall-wejters u ħaddiema fil-lukandi jiltaqgħu ma' nies li jiġu Malta minn madwar id-dinja. Interessanti hux? Ara, dan l-ajruport. Hawn jaslu l-ajruplani bin-nies li jkunu se jżuru Malta. Ara, fuq dan l-ajruplan li nieżel bħalissa hemm it-tija Mari, it-tija ta' baba. It-tija Mari tgħix il-Kanada, pajjiż bogħod ħafna minn Malta. It-tija Mari ġejja żżur lil baba u sħaba mill-Kanada. Biex tasal Malta, it-tija Mari tirkeb ajruplan li jitlaq mill-Kanada, jitla l-fuq fis-sema u jittir qalb is-sħab minn fuq il-baħar u minn fuq ħafna pajjiżi oħra sakemm jasal Malta. U fl-aħħar, it-tija Mari tasal Malta. Kemm ikun hawn nies jaħdmu fl-ajruport? Min xogħlu jnaddaf l-ajruplani? Min jagħti l-fuel lill-ajruplani? U hawn min xogħlu jkun li jniżżel il-bagalji mill-ajruplan u jwassalhom sal-bini tal-ajruport minn fejn it-turisti jkunu jistgħu jiġbruhom. Ara kemm għandha bagalji magħha it-tija Mari? Għandha bagalja kannella, waħda safra, waħda naqra iżgħar blu u bagalja kbira roża. Kif toħroġ mill-ajruport, it-tija Mari tirkeb taksi biex twassalha sar-razzett ta' Żiżi u sħaba. Kemm qed tieħu gost it-tija Mari tara t-toroq u l-inħawi Maltin? Kemm qed jifirħu jerġgħu jiltaqgħu baba u t-tija Mari? Baba qed tgħid lit-tija Mari biex issa joqogħdu jduru madwar Malta u jgawdu l-ġranet flimkien. It-tija Mari malar taħtafa fil-kelma u tgħidilha li tixtieq li joħduha dawra sal-belt. U hekk jagħmlu. Mir-razzett se mmorru l-belt, se mmorru l-belt, se mmorru l-belt. Mir-razzett se mmorru l-belt u ngħaddu mill-għeliqi. Fuq tal-linja mmorru l-belt, immorru l-belt, immorru l-belt. Fuq tal-linja mmorru l-belt u nħassu lejn it-toroq. U bil-lanċa mmorru l-belt, immorru l-belt, immorru l-belt. U bil-lanċa mmorru l-belt kemm hu sabiħ il-baħar. Issa li wasalna l-belt, wasalna l-belt, wasalna l-belt. Issa li wasalna l-belt qed naraw il-funtana. Ħafna drabi meta t-turisti jiġu Malta ma jiġux bil-karozzi tagħhom, bekk ikollhom bżonn xufier. Xogħol ix-xufier ikun li jdawwarhom madwar Malta u jwassalhom f'postijiet interessanti li jkunu jixtiequ jżuru. Mat-turisti jkun hemm ukoll il-gwida. Il-gwida jkun jaf jitkellem b'ħafna lingwi differenti biex bekk ikun kapaċi jikkomunika ma' ħafna nies. Il-gwida jispjega u jirrakkonta l-istorja ta' ħafna postijiet popolari f'Malta bħal ngħidu aħna ħaġarqin. Tiftakruh dan it-tempju? Ma ninsewx l-umbrella tal-gwida. Le, mhux għax tkun ix-xita, imma l-gwida ħafna drabi juża l-umbrella kbira sabiex it-turisti li jkunu mexxin warajh jkunu jistgħu jaraw fejn hu sejjer. U bekk ma jintilfux. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu naruk, nispera tkun ferħan għax samaħna
sabaħkan darboħra nejdu merba mallum saħħa ċaw ċaw darboħra nilqawk għanna imma llum